Mela, aħna ħanitkellmu llum fuq kif daħal Frenchic fl-istampa u ir-ranges u għal xiex għandu jinteressakom. Naħseb biżejjed u nagħmluhom 10 minuti. Ajwa. Pups! Nidher ħoxna. Tixaqli koruna? Kif daħal il-Frenchic Furniture Paint fl-istampa? Mela, bażikament aħna nużaw iċ-chalk paint kuljum. U li kien qed jiġri l-ewwel bdejt inħallat il-chalk paint jiena bil-ġibs u nħaltu maż-żeba u bdejt ukoll provide prodotti li huma lokali imma li bdew iħallu ċertu dissodisfazzjon, ma bdejtx inħossni komdu nisbuħ bihom. U waħda mir-raġunijiet kienet pratikament ir-raġuni ta' saħħa. Minħabba li fihom ċertu kimika, speċjalment anka il-ġibs, kien qed jagħmel li ħsara fiżikament. U li ġara skoprejt il-Frenchic Furniture Paint minn fuq l-internet u kellimt lill-owner li hija Pemi Grun, hello Pem. U bdejna wkoll intibu il-Frenchic. Bażikament il-Frenchic dal-bot li għandi fidi huwa chalk paint imma li tista' tużah għal barra li huwa l-alfresco u nista' nissigurakom jiena li intom u tisbaw ħajabbatkom aptit għal biċċa ħelu. Il-Frenchic Furniture Paint la għandha kimika, la għandha VOCs li bażikament huma l-fumes li joħorġu miż-żeba inti tisbuħ. Allura m'għandekx bżonn toqgħod f'ambjent miftuħ jew tilbes maskra. Jista' jintuża mit-tfal, huwa child friendly, tista' tużah jekk għandek il-pets id-dar għax huwa pet friendly, huwa environment friendly u wkoll nisa tqal jistgħu jisbaw bih. Il-Frenchic Furniture Paint hija magħmula ġewwa l-Ingilterra u kull sena jsirula testijiet rigorużi biex l-istandards ikunu dejjem tal-ogħla livell. U hawnhekk fuq din il-mejda għandi it-tlet ranges primari għal fuq l-amara. Mela, nibdew. Dan huwa l-original range, bażikament huwa chalk paint kif nafuh jew kif konna nafuh sa ftit żmien ilu. Bażikament, meta tisbuħ bih dan, mbagħad biex toħloq l-effetti u biex tissilja tittuża jew il-wax jew inkella xi tip ta' sealing ieħor. Issa, għandna wkoll din ir-range li jgħidula di lazy range u għal xiex jgħidula hekk għax iż-żeba minnha fiha hija siljata u m'għandek bżonn tagħmel xejn wara, ġifieri inti wara li tisbuħ l-amara tal-każ ħankunu qegħdin nirukom xi tagħmlu qabel ma tisbaw l-amara. M'għandkom għalfejn tagħmlu assolutament xejn aktar, ġifieri għandkom żombeks u m'għandkom bżonn xejn iktar. U hawnhekk jidħol ukoll l-alfresco. L-alfresco huwa hija range bażikament li tintuża għal barra. U għal barra qegħdin ngħidu dan qed jiġi ttestjat kull darba kull sena anke f'postijiet fejn temperaturi huma estremi. Ġifieri qegħdin nitkellmu aħna bħal Dubai pereżempju jew Singapore fejn is-sħana tkun ħafna. Allura hemmhekk qed jiġi ttestiet is-saħħa u anke l-UV protection li għandha din iż-żeba. Għax fil-fatt l-alfresco hija weatherproof u hija wkoll UV protected. Qabel ma niltaqgħu darb'oħra, nerġa' nfakkarkom f'żewġ affarijiet li qegħdin nitolbukom. Waħda li tagħmlu subscription tal-YouTube channel tagħna u l-oħra li tikkummentaw fuq il-videos. Hemmhekk aħna nkunu nafu x'inhuma l-interessi tagħkom, x'videos nistgħu noħorġu u anke kif nistgħu ngħinukom. Grazzi.